Il-ħamis il-Partit Nazzjonalista qed isejjaħ lin-nies għal protesta nazzjonali quddiem il-Parlament sabiex il-poplu jkun jista' jwassal il-messaġġ tiegħu bleħen wieħed ħalli l-flus li l-Gvern baqa' jagħti lil dawn il-kumpaniji jiġu ritornati sal-inqas ċenteżmu. Tu għalhekk importanti li għada int tkun iva fil-pjazza ta' quddiem il-Parlament. Għaliex int fil-waqt li aħna nkunu qegħdin nitkellmu fil-Parlament nirrappreżentaw lilek li ma tiflaħx aktar dan il-ħmieġ, int għandek dmir, għandek obbligu li tiġi semma leħnek fil-pjazza. B'mod ċivili, b'mod illi turi li int però id-disgustat u trittejt li Robert Abela u l-sħabu li issa iż-żejjed, issa daqshekk tibqax titmejjel bina. Waqt li kien intervistat fil-programm Net Live, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif fit minn snin minkejja li l-obbligi ma kinux qegħdin jitlaħqu, il-Gvern Laburista tal-Vital Su Stewart madwar 400 miljun euro. Huwa propju għalhekk li l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni biex il-flus jingħataw lura. Mozzjoni li se tkun diskussa l-ħamis stess f'seduta speċjali li tibda fl-4:09 ta' wara nofsinhar. Ta' fil-waqt li insista li minkejja l-appell ta' Stewart Healthcare il-Partit Nazzjonalista se jibqa' perseveranti u jibqa' jkun il-vuċi tal-poplu grazzi wkoll għall-ħidma tat-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija bil-ħidma tiegħu fil-qorti. Perna Grek insista li Robert Abela ħadem biex Adrian Delija ma jirbaħx il-kawża u li l-Partit Nazzjonalista mhux se jħalli li l-Gvern tal-Labor jinħeba wara l-appell. X'interessi kellu Robert Abela jibqa' jiddefendi, jibqa' jagħmel minn kollox biex Adrian Delija ma jirbaħx il-kawża. U issa mhux se nħalluh la jnessi li xu, la jipprova jinħasel mid-dnubiet kollha illi wettaq f'dan il-każ u lanqas mhux se nħalluh jinħeba wara l-appell ta' Stewart. Fil-waqt li brabta mal-mozzjoni tal-ħamis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li qed jippretendi li Robert Abela jivvota mal-Oppożizzjoni biex jażel lil Maltin u mhux lil frodisti. U għalhekk għada jiena nippretendi li Robert Abela jivvota magħna f'din il-mozzjoni mingħajr ma jmissa. Il-mument li Robert Abela jmiss din il-mozzjoni, jekk se jbiddel it-talbiet tagħna, allura jfisser li Robert Abela jrid jibqa' kompliċi mal-korrotti u jrid jibqa' kompliċi mal-frodisti. U minflok jażel lill-poplu Malti se jibqa' jażel lil dawk sħabu, inkluż lilu nnifsu, illi baqgħu jagħtu l-miljuni lil dawn in-nies illi suppost investew f'pajjiżna fis-saħħa u m'għamluhx. Fir-rigward tal-kwistjoni tal-inkjesta pubblika indipendenti li l-Partit Nazzjonalista flimkien ma' numru ta' esperti kif ukoll mal-qraba ta' Jean Paul Sofija qegħdin isejħu, Perna Grek insista illi fil-waqt illi jirrispetta il-perseveranza ta' illi qed issejjaħ għall-ġustizzja ma' bina u staqsa għaliex sallum il-Prim Ministru Robert Abela għal xi raġuni għadu qed iwebbes rasu f'dan ir-rigward. U għalhekk ħanibqgħu iva nkunu l-vuċi ta' Isabel. Inkunu l-vuċi wkoll ta' Missier Jean Paul Sofija. Inkunu l-vuċi wkoll tal-mibki Jean Paul Sofija iva. Alla volja m'għadux magħna. Għaliex aħna ma nistgħux nittolleraw li jsir cover-up. Ma nistgħux nittolleraw li kif Jean Paul Sofija intradam taħt it-terrapin, mhux se nħallu li Robert Abela jordom il-verità. Perna Grek saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi ta' dawk li fl-aħħar snin sofru inġustizzji kbar fosthom ukoll il-familja ta' Jean Paul Sofija u għaldaqstant ħeġġeġ lill-poplu sabiex iwassal leħnu quddiem il-Parlament il-ħamis filgħaxija.